Fl-uffiċċju tiegħu dak tal-kap tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta, il-professur Dominic Fenech jitkellem dwar is-sitwazzjoni politika preżenti. Nistaqsih jinterpreta d-deċiżjoni li Lorenz Gonzi imur għal konferma interna flokal deċiżjonijiet li jtuħ maġġoranza fil-Parlament. Iwieġeb hekk. Għażel illi jilab home, għax fil-Parlament huwa away, fil-partit huwa home. F'ċertens naħseb li qed jipprova jaqtalaġ bil-perżut lil Franco de Bono. Lorenz Gonzi għallu, all right, mela ħanamel li qed inti nirriżenja u nerġa' niftaħ il-kontest tal-elezzjoni. Dak is-sens jaqtalaġ bil-perżut għax huwa jaf illi ħadd huwa daqshekk miġnun fil-Partit Nazzjonalista illi jikkontesta. Staqsejnieh ukoll l-interpretazzjoni tiegħu dwar l-aħħar żvilupp parlamentari, l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista illi fiha ngħid li l-Parlament mhux ser jitlaqqa ħlief meta l-membri kollha tal-Gvern ikunu Malta. Il-professur Fenech jgħid li b'din l-attitudni joħroġ ċar li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jissuppervja. Naħseb spiritu ta' tpattija. Hekk tridu mela issa oqgħodu aħna fil-Gvern u aħna nikmandaw hekk. Jifieri hemm attitudni nara daqsxejn jiena ardita. Mistoqsijaj x'għandu jagħmel il-Prim Ministru biex tassew jassigura stabilità u biex isolvi din il-kwistjoni darba dejjem huwa jgħid li ma nistgħux nibqgħu għaddejjin kif aħna. Issostni li f'nofs id-diffikultajiet internazzjonali illi jeżistu, il-Gvern Malti ma jistax ikun gvern dajjef għalhekk jaqbel li jkun hemm elezzjoni ġenerali li tagħti lil pajjiżna gvern frisk b'saħħa li jieħu deċiżjonijiet illi hemm bżonn. Fil-fema tiegħi llum il-ġurnata la wasanna fiex wasanna u mhux għax se jerbaħ dak il-partit jew dak ieħor. Kważi importanti illi ssir elezzjoni malajr biex ikollna gvern frisk anke jekk se jibqa' l-istess gvern, qed ngħid jiena mhux profeta stage. Il-gvern li jkollna jkun gvern li għandu 5 snin qudiemu, u l-gvern li jkollu s-saħħa u r-rieda u l-appoġġ illi jieħu dak il-miżuri ibsa jekk hemm bżonn dik jieħu dik il-mediċina biex is-sitwazzjoni tirmedja u tfieq.